Għaddejn il-preparamenti biex Malta tilqa' l-logħob tal-Special Olympics. Il-logħob ser ikun qed isir f'pajjiżna bejn it-13 u 18 ta' Mejju. F'business breakfast li sar fil-kumpless sportiv tal-Kottonera nataw id-dettalji dwar il-preparamenti li qed isiru sabiex pajjiżna jħejji għal din il-festa ta' inklusività. Il-President ta' Special Olympics Malta, Dr. Lydia Bela, stqarret kif din l-okkażjoni sportiva ser tkun waħda li tippromovi l-għaqda. L-isport jagħti empowerment lill-atleti tagħna, jagħtihom ukoll fiduċja fihom infushom grazzi għal Special Olympics Malta li taħdem matul is-sena kollha ma' dawn l-atleti tagħna illi timlihom b'numru ta' ħiliet u abiltajiet u titrejnihom b'mod holistiku. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta, Marku Tajjar, spjega kif bħalissa għaddejjin bosta tħejjiet sabiex pajjiżna joffri l-aqwa organizzazzjoni u infrastruttura sportiva għal dan il-logħob. Il-Chairperson tal-Kumitat Organizzattiv Oliver Xikluna stqar kif din il-kompetizzjoni sertejn lill-atleti sabiex ikomplu jemmnu fihom infushom iżjed. Fuq dan il-messaġġ kompla l-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima li spjega kif permezz tal-isport qed issir id-differenza fil-ħajja tan-nies u tiġi mbuttata l-inklusività. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli stqarret kif illum kull min qed jaħdem sabiex dawn il-logħob isiru b'suċċess qed jikkontribwixxi fil-legat li ser ikollu pajjiżna. F'din l-attività sar ukoll appell lil dawk kollha li jixtiequ jagħtu daqqatit b'mod volontarju fl-organizzazzjoni biex jersqu l-qudiem u jkunu parti minn dawn il-logħob internazzjonali.